Misconception komuni hija illi iktar ma nereq, iktar ħanitlef xaħam. Mhuwiex il-każ. Iktar ma nereq, iktar qed nitlef ilma. Allura iktar hemm bżonn li nixrob. Tajjeb, jiġifieri jekk jiena ħanitfaħħa fuq noqgħod fuq bank, tajjeb tax biex inħares lejn ix-xemx. Lejn il-baħar sorry noqgħod fix-xemx billi qed nereq ma jfissirx li qed idub ix-xaħam. Forget it, il-verità x-xaħam meta naħarquh literalment qisna ċumnija li nagħmlu, ġifieri dak ħafna minnu nitilfuh mal-arja. Huwa ammont vera żgħar nitilfuh mal-pipi u anka mal-ara. Tajjeb, ġifieri ħafna minnu jitlaq fl-arja. Mela dik number one m'għandniex għalfejn noqogħdu fix-xemx għax iktar ma nerqu iktar nonqsu dik hija ħrafa. Anzi sabu illi iktar ma tkun temperatura kiesħa, sabu li l-ġisem il-proċessi tiegħu iktar iħaddem xaħam milli għandna storjat, ġifieri pjuttost huwa iktar fil-kesħa li nitilfu x-xaħam milli fix-xemx, tajjeb. Però l-punt prinċipali huwa dan. Illi l-iktar importanti li titrenjaw f'ambjent illi huwa komdu għalikom. Mela llum il-ġurnata għalhekk insibu l-istudios tajjeb u l-James Blair Conditioners għax inti l-importanti illi tajt isma' jiena fejn ħammur, mhux ħammur unsil ilma f'ġiex minuti, imma ħammur u nibqa' komda. Komda fis-sens mhux qed nitħabatta, imma mhux li sirt isni fellu swadni bil-camp date. Importanti li l-erja li nkunu fiha tkun barja ikkondizzjonata wkoll għaliex li ħalli aħna anka mentalment iħossuna komdi li sejrin dak il-post għax nafu li ħanibqgħu sura ta' nies. Kif jgħidu l-kelma, ġifieri anka iwa hemm min jgħidlek isma' il-ġim fejn immur jien pereżempju ngħidilhom jitfu l-AC, jgħidilhom jitfu l-fannijiet. Essaġ billi qed terreq iktar minn qed issolvi xejn. Ġifieri anzi l-ambjent importanti li jkun ikkondizzjonat tajjeb u kif suppost. Mela, għal min forsi anka seta' jara il-posti tal-lajda l-għodu qed nagħmlu programm qasir ta' 14 days kollox issa sa l-indipendenza bażikament fejn il-programm ħajibda jkalla jrid minn nhar l-erba' ġimgħatej wara jkun lejlit l-indipendenza u dak huwa l-programm fejn jaqaf hemmhekk għax nafu li qisu mill-indipendenza mbagħad sal-ħadd kemm ħafna taħwit sakemm il-skejjer jerġgħu jibdew tfal jistetiljaw eċetera eċetera u għedna isma' jen niffukaw fuq daw il-ġimgħatej l-aħħar ġimgħatej tas-sajf. Tajjeb, fej f'dar programm min se jattendi nixtiequkom illi tiġu tal-inqas tliet darbit fil-ġimgħa. Apparti minn hekk f'dawn in-nofsija sessions li ħanamlu tal-anqas tliet darbit fil-ġimgħa, min jista' jiġi iktar minn tlieta tant l-aħjar ta' by the way, ġifier dik importanti. Ħadd ingħataw ukoll daqsxejn ta' get started plan ngħidulu ġifier dan ikun pjan ta' ikel illi mhux magħmul preċiżament għalikom għax għadna ma nafukomx biżejjed tajjeb, il-nutritionist tagħna għadha ma raċċi l-karti tagħkom, però ikun pjan ġeneriku biex tanqas bdejna minn xi imkien ħalli dak li ħadd tagħmlu waqt dawn il-ġimgħatej ta' exercise tkompla mid-dar. Naturalment f'ġimgħatej mhux se nagħmlu l-mirakli, però ħajkun l-ewwel pass u hopeful l-ewwel pass minn ħafna biex intom titilqu minn fejn qegħdin illum, forsi qegħdin f'post fejn tidejjaqkom il-mod kif jidher żaqkom il-ħibs, il-patata tajjeb, jew tgħiduli bla enerġija, m'għandix fiex niżvoga. Nitilqu minn hemm u naslu għal affarijiet li forsi iktar iħeġġukom, mhux forsi nittama li iħeġġukom ta' vera bħal ngħidu aħna li tajt ikollok ċatta il-ħibs iżgħar, tilbes sizes iktar żgħar, tajjeb il-waist huwa iżgħar ukoll, tilbes forsi ħwejjeġ li lilek ma tilbishom u li vera tixtieq għax vera kienu joqogħdulek, eċetera eċetera. Min jgħidli wkoll isma' jiena ħanamel doctor's orders, ġifier tajb qalli jekk mhux se nagħmel xi ħaġa ħejgravali kolesterol, il-ċellolite, id-diabete, bla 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 bla. Alright? U ikunu rridu illi naslu ngħidu isma' jiena qed nagħmel biex anke mbiegħed kemm jista' jkun il-problemi tal-mart għax naf li daw literalment jeqirdu li ħajti ħalli mhux forsi joqtluni ta' imma l-kwalità ta' ħajti tkun literalment fjakka għax jiena dejjem marida dejjem ma niflaħx jem nieħu l-pilloli eċetera eċetera. Anyway, ħanpoġġilkom il-link hawn taħt. Jew għaw fuq insomma sa skont fejn tiġi l-link. U jekk ikolkom bżonn iktar informazzjoni ħatitlu fuq www.fatlossmalta.com. Mela www.fatlossmalta.com. Baqa bħassoltu l-aħħar ftit postijiet għax daw il-programmi niftħuhom għal vera ftit nies u ma nibdew anka nħabbruhom mill-ewwel jibdew sejrin, ġifieri min irid jibda min jekk alla jrid pitada importanti jaħseb issa stess billi jidħol fuq il-links li ħanpoġġilkom ta'. Good night u niltaqgħu għada.